Irridu nfittxu il-punti ta' konverġenza waqt li naqsu t-tensjonijiet dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela fit-tmiem ta' summit b'urġenza tal-Kunsill Ewropew li sar fi Brussell il-ħamis filgħaxija. Is-suġġett tas-summit kien dwar il-futur tal-gżira ta' Greenland li taqa' taħt ir-Renju Daniż u relazzjonijiet transatlantiċi tal-Unjoni Ewropea. F'kummenti wara, il-Prim Ministru qal fil-messaġġ tiegħu sostna li jeħtieġ ikun hemm tnaqqis u mhux żieda fit-tensjonijiet ġeopolitiċi ta' bħalissa. Din il-laqa għolja bel-mexxej Ewropej saret wara il-laqa bel-President Amerikan Donald Trump u s-Segretarju Ġenerali tan-NATO Mark Rutte. Hawn Trump mar lura mid-dikjarazzjonijiet preċedenti tiegħu u ddikjara li mhux se jimponi tariffi ġodda fuq numru ta' pajjiżi Ewropej. Il-Prim Ministru Malti qal il-mexxej Ewropej qegħdin jgħidu kif dan l-hekk imseħħ ftehim bejn Trump u Rutte u wieħed temporanju. Fil-ġimgħat jew ix-xhur li ġejjin jaf jerġa' jkollna eskalazzjoni jekk huwiex fuq Greenland jew jekk huwiex fuq temi oħrajn. U hemmhekk fejn irbattu mbagħad l-interventi għaj anke f'dan il-kuntest li huwa kruċjali illi nfittxu l-punti ta' konverġenza. Mhux li ntellaw it-temperatura l fuq imma li niżlu għal isfel. Dr. Abela tenna li t-tariffi li tkellem dwarhom Trump fl-aħħar ġimgħat jolqtu liċ-ċittadini bżieda fil-prezzijiet, indika li dalwaqt se jkun hemm taħdidiet bejn l-Istati Uniti u d-Danimarka fil-preżenza NATO bilha li jkun hemm soluzzjoni dwar Greenland. Hawnhekk Dr. Abela tkellem dwar l-importanza d-diplomazija. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-bord tal-paċi li għaddu kemm twaqqaf minn Trump. Dan il-bord għandna inħarsu lejh, mhux neċessarjament qed ngħid li l-Unjoni Ewropea u l-Istati membri kollha għandhom jinqadu fih kif għamlu tnejn diġà s'issa, imma li nħarsu lejh bħala punt li flok ikun punt ta' diverġenza, ikun punt ta' konverġenza. Issa nifhem li mhux kulħadd qiegħed jaqbel fuq iċ-charter tal-Kostituzzjoni ta' dan il-bord, x'inhu r-remit tiegħu, jiġifieri għal xiex jestendix għal Gaza biss jew jestendix iżjed il-fatt li mhux kulħadd ġie mistieden biex jipparteċipa fost l-Istati Membri, jiġifieri hemm punti tekniċi li mhux kulħadd qiegħed jaqbel dwarhom, però ngħid ukoll li jekk jirnexxielna insibu konverġenza fuq il-Kostituzzjoni ta' dan il-bord jista' jkun bridge li iqarreb u mhux iwessa id-diverġenzi. Il-Prim Ministru tem billi tenna l-impenn konsistenti ta' Malta favur id-dialogu, il-kawtela u rispett lejn liġijiet internazzjonali bħala l-uniku triq lejn paċi sostenibbli. Nemmen il-ġimgħat li ġejjin se jkunu aktar sensittivi. Li rridu nkunu meqjusa ħafna fi kliemna, meqjusa fl-azzjonijiet tagħna u li konsistentement nifmu li qegħdin inħarsu lejn sitwazzjoni ġeopolitika li d-dinja ma ratx bħala fl-aħħar 20 ta' snin. Li nkunu attenti ħafna f'dak kollu li nagħmlu, naġixxu b'maturità, b'responsabbilità u li ma nagħmlu xejn li jista' jeskala it-tensjonijiet jew u ħanitkellem fuq pajjiżna individwali illi jġib ir-rejdar ta' xi pajjiż jew ieħor fuqna b'mod li ma jkunx wieħed neċessarju.